Merħba għall-episodju ieħor tal-podcast ta' Ġemma. Illum se nitkellmu dwar il-frodi u scams finanzjarji li nistgħu nintaqgħu magħhom ta' kuljum. Sija ikunu wiċċ in wiċċ, sija hija l-użu ħażin tad-dejta tagħna, kif ukoll pressjonijiet psikoloġiċi. Għaldaqstant magħna llum għandna mistieden distint, il-Jeffrey mill-Uffiċċju tal-Arbitru. Jeffrey, tatina daqsxejn introduzzjoni tiegħek jekk jogħġbok. Grazzi Daniela li studentuni. Grazzi inti tal-ħin tiegħek. L-Uffiċċju tal-Arbitru għas-Servizzi Finanzjarji hija aġenzija pubblika mwaqfa bil-liġi mwaqfa fl-2016 biex tinvestiga u tisma' l-ilmenti tal-konsumaturi dwar kull tip ta' servizz finanzjarju li huwa offrut minn entitajiet, kumpaniji li huma liċenzjati għaw Malta, ġifieri banek, kumpaniji tal-assikurazzjoni, kumpaniji tal-investiment, kull kumpanija li toffri servizz finanzjarju awtorizzata, liċenzjata mill-Awtorità Servizzi Finanzjarji ta' Malta taqa' taħt il-kompetenza tagħna, taħt il-ġurisdizzjoni tagħna u aħna nistgħu nisimgħu ilmenti tal-konsumaturi kontra dawn it-tip ta' kumpaniji. Inti semmejt fl-introduzzjoni tiegħek l-scams. Anka l-liġi tagħna biddilna biex inwessaw min jista' jagħmel ilment magħna. Il għaliex b'mod ġenerali min jista' jagħmel ilment magħna huma individwi, jiena u inti, kif ukoll dak li aħna nsejħulhom micro enterprises, kumpaniji żgħar li ma jimpjegawx iktar minn 10 persuni u illi il-balance sheet jew it-turnover tagħhom ma jeċċedix iż-2 miljun euro. Imma għal każijiet li huma relatati ma' scams u frodi, kull persuna tista' tagħmel ilment magħna. Irrid ngħid ukoll illi anka pereżempju consumer associations, assoċjazzjonijiet tal-konsumaturi, NGOs jistgħu jagħmlu ilmenti magħna. Ġifieri aħna qed għamilna minn kollox f'dawn l-aħħar snin biex inwessaw min jista' jagħmel ilment magħna. Interessanti. U x'tip ta' frodi jew prattiċi ngħidwek żbaljati li iktar li tintaqgħu magħhom bħalissa? Kemm għandna Ħin? Mela, ara, bdejna naraw sinjali ta' scams partikolari, dak illi bl-Ingliż ngħidulhom APP fraud, tajjeb. Huma tip ta' scams partikolari fejn wieħed jirċievi SMS qed jaħseb illi qed jirċievih mingħand il-bank, f'dan l-SMS hemm miktub pereżempju bħalissa qegħdin nagħmlu verifiċi dwar il-kontijiet bankarji. Itteppja fuq il-link ħalli tagħtina iktar informazzjoni. Bdejna naraw dawn l-indikazzjonijiet fis-sena 2023 u bdejna nindunaw li kien hemm pattern, kien hemm żewġ banek partikolari li jidher li kienu qed jiġu targetjati. Naturalment, daw il-messaġġi ma kienux ġejjin mingħand il-bank, ma kienu qed jiġu mill-frodisti. U 99.9% kienu ġejjin minn barra minn Malta. Meta bdejna naraw dawn it-tip ta' pattern għaliex inti bl-ammont ta' complaints ta' ilmenti li inti tirċievi inti għandek u tibda tara pattern, allura hemmhekk ħassejna li kellna bżonn nieħdu ċerta azzjonijiet u l-arbitru ħareġ mudell. Ħareġ mudell illi isu miżien ir-responsabilità kif tinqasam bejn il-konsumatur u il-bank. Tajjeb, issa. Dan il-mudell jinkludi fih numru ta' kriterji. Ġifieri kull każ illi aħna nirċievu dan it-tip ta' scam għaliex hemm varjetà. Dan it-tip ta' scam nibdew insaqsu, nivverifikaw u mbagħad naraw kif ir-responsabilità tinqasam. Infatti min jidħol fuq il-website tagħna arbitrufinanzjarju.org.mt hemm video illi jispjega dan il-mudell. Tajjeb, dak bdejna u tajjeb li ngħid għax huwa importanti ħafna li ngħid illi min illi għalkemm dawn l-ilmenti bdew daħlin fi 2023 mbagħad anke fil-bidu ta' 2024, dawn it-tip dejna naraw mbagħad f'daqqa waħda bdew jinżlu daw it-tip ta' scams, tajjeb, għalkemm daw daħlin oħrajn iktar komplikati. Imma issa qegħdin naraw banek oħrajn illi qed jiġu affettwati. Meta dan il-mudell ukoll beda jużah l-arbitru, tajjeb, il-banek
anka rridu jiċċertifikaw jew jistgħu jikkonfermaw jew jaraw jekk il-mudell għandux is-saħħa illi jiġi użat f'każijiet oħra. Infatti kien hemm deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell li konfermat il-mudell u qed nindunaw li l-banek qegħdin jużawh dan il-mudell meta jkollhom ilment mingħand konsumatur. U allura ħafna konsumaturi ma bdewx jiġu għandna il għaliex il-banek bdew jużaw dan il- Taħdmu miljet nifhem ħdimtu mal-bank u il għaliex tinsix Daniela li qabel ma xi ħadd jiġi għandna ninsistu illi jagħmlu ilment mal-entità finanzjarja, mal-bank, mal-kumpanija tal-assikurazzjoni, mal-kumpanija tal-investiment. Jekk inti ma tkunx sodisfatt mit-tweġiba li għatuk, mbagħad tiġi għandna, allura xi kultant ħafna nies iċemplu lilna u jgħidulna x'nagħmel. Ngħidulhom isma', jekk għadkom ma mortux għand il-bank, morru, tkellmu mal-bank, se japplikawlkom dan il-mudell, araw jekk m'intkomx kuntenti bl-offerta li l-bank qiegħed jagħmlilkom, u mbagħad ejjew għandna min jagħmel il-ment magħna ma jħallas huwa b'xejn, jekk titqabbad avukat għamel inti minti titħallsu. Tajjeb, jew jiddetermina jekk il-każ jibqa' tiela quddiem l-arbitru, mbagħad l-arbitru jiddeċiedi kif l-ispejjeż legali ħajinqasmu. Għaliex hemm ċerta elementi u numru sostanzjali ta' elementi illi jiġu riżolti isu fin-nofs tal-proċess fil-medjazzjoni. Tajjeb, ġifieri ikollok nkunu qisna madwar mejda, ikun hemm xi ħadd indipendenti u jipprova jressaq il-partijiet billi jitkellmu. Dak huwa tip wieħed ta' scam li qegħdin naraw u li inkwetati ħafna dwarhom daw it-tip ta' scams huma hemm ismijiet differenti ħanużhom bl-Ingliż, ngħidha bl-Ingliż. Mela il-kelma li tintuża l-iktar jgħidulhom pig butchering. Basikament għandek skemer li qisu qiegħed ixaħħam il-ħanżir biex imbagħad joqtollek il-ħasir biċċa tajjeb ħalli tisluħlu dak illi wara li xaħmu. Sa tgħidli x'għandhom x'jaqsmu mill-ħnieżer u għaliex hekk huwa l-approach li jagħmlu iva. Inti tidħol fiduċja, f'element ta' fiduċja, f'relazzjoni ma' dal-iskemer, qatt ma rajtu, qatt ma ltqajt miegħu, probabbilment qatt ma għamilt xi tip ta' telefonata tajjeb wiċċ in wiċċ miegħu, all right? Tant kemm qisek tibda tafdaħ, tibda tibgħatlu l-flus ftit ftit, fuq perjodu qasir ta' żmien. U rajna ilmenti ta' nies li sfortunatament anka meta fetħulhom għajnejhom il-banek stess baqgħu xorta jibatulhom il-flus. U maħniex qegħdin nitkellmu fuq ħmerijiet ta' flus. Qegħdin nitkellmu kien hemm wieħed inkidem 70,000 euro. Ftit f'perjodu ta' madwar xahar. U anka dwar dan is-suġġett l-arbitru ħareġ żewġ noti tekniċi għal-banek u l-istituzzjonijiet finanzjari, l-istituzzjoni ta' pagament, ġifiri li jipproċessaw il-pagamenti, anka dawk li jipprovdu servizzi ta' kripto li għandna n-numru mhux ħażina u Malta il għaliex hawn ħafna kumpaniji li qegħdin jiġu liċenzjati hawn Malta. Dwar l-aspettattivi tal-arbitru f'dawn it-tip ta' każijiet. Ġifiri tip ta' aspettattivi Daniel huwa dan. Aħna nistennew illi l-banek u l-istituzzjonijiet finanzjarji jinvestu f'sistemi ta' teknoloġija anka iħarġu lill-impjegati tagħhom biex meta jindunaw li hemm xi ħaġa ħażina mhux normali, mhux pattern ta' kif inti topera il-kont bankarju tiegħek, lill-konsumatur jiftħulu għajnejh, jkellmuh, jgħidulu u jisaqsuh numru ta' mistoqsijiet biex jippruvaw jikkonvinċuh jiċċekkja sew il-min qiegħed jibgħat flus barra minn Malta. Ma il-bnida ma tistax twafqu, ngħidlek jekk dan il-persuna qed jiġi informata, ngħidu il-kelma bl-Ingliż hija informed decision making, jekk inti tiġi informat li dan li qed isir huwa frodi u inti tibqa' tinsisti sa ċertu punt mbagħad semmek naħseb jieqa' fix-xogħol. Infatti kellna numru ta' każijiet fejn il-bank lill-konsumatur informawh
u kien hemm telefonati rekordjati għax inti meta tċempel il-bank Mhux hekk. jirrekordjaw Mhux hekk, it-telefonata. mhux hekk. U daw bdew jgħidulu. U li kienet jiġri kien li l-konsumatur beda jċempel il-bank u jgħidu isma' olli li il-limit kemm jiena nista' nibgħat flus barra minn Malta. U daw bdew jgħidulu misma' inti taf lil min Attibatom. ħatibatom għal xiex ser tibatom. Qed nindunaw inti f'dil aħħar sena sentej qatt ma bat flus barra minn Malta. Din hija t-tielet darba din il-ġimgħa li qed iċċemplinna biex toll il-limit ta' kemm ħatibat flus barra minn Malta. Dak huwa diġà sinjal li hemm xi ħaġa illi hija ħażina. Issa, inti għamilt osservazzjoni interessanti ħafna. Bla probabbilment m'għandu ngħid. Għaliex hemm min jikkritika lill-banek u jgħidu nkun fi programmi oħra tar-radju tat-televiżjoni u jsaqsu imma jien għaliex m'għandix nagħmel li rrid bi flusi. Dak huma flusi nonfoqhom kif irrid. Ħadd mu qed jgħidlek li le ma tistax tonfoq flusek kif Ma tkun informat. Imma jekk xi ħadd qiegħed jiftaħlek għajnejk għax qed jara l-ħażen kollu ta' dawn l-iskems u nies li jitilfu flushom kif qed ngħid. Maħniex qegħdin nitkellmu fuq flejjes ta' 1,000 euro, qed nitkellmu flus kbar. Life savings ħanejdu hekk ukoll hekk. Għalfejn ħadd tiflaxxjhom flusek u ma torhomx iktar. Jekk hemm xi ħadd qed jiftaħlek għajnejk, qed iwissik, qed iwidbek, qed jgħidlek immisma' inti taf eżatt tal-fejn hemm min pereżempju bagħat il-flus biex jagħmel investimenti barra minn Malta. Imma dik il-kumpanija iċċekkjajt min barra minn Malta, il-persuna li qiegħda tbelek dal-investiment hija liċenzjata mir-regolatur ta' pajjiża l-istess kif Malta l-MFSA tirregola tilliċenzja u tawtorizza l-entitajiet ta' Malta u l-individwi biex jagħtu permess. U meta inti iċċekkjajt, saqsejt naqra jekk hux veru jew le għaliex il-frodist mhuwiex ser jagħmel affarijiet biex li ħajnqabad bihom. Tverri da se jipprova jimpressjonak. U naf li ħafna nies jimpressjonaw ruhom jaraw ċertifikati b'ħafna firem mhux naf jien, imma dik hija il-ħadma tal-frodist li jipprova jikkonvinċik u jagħmilha realistika kemm jista' jkun. Ħafna drabi tibda tinduna wara ħafna żmien. Jiena niftakar ħafna snin ilu kien hawn il-voga li tixxi dar ġo pajjiż partikolari. Anka karozzi. U bad daw skoprew li fil-verità ma xtraw xejn. Xi dawna ġew mistiedna jitilgħu biex jaraw id-dar ġo dan il-pajjiż partikolari x'in jitilgħu ma jsibu xejn. Dik kienet naħseb bitnejt nitkellmu naħseb kienu 12 sena ilu, niftakara kien hawn boom kbira fuq għadin. Kien hawn boom. Issa, ħansaqsik xi ħaġa. Inti iċ-ċwievet tad-dar u tal-karozza tiegħek. Id-dar tiegħek hija l-iktar tajjeb, l-iktar asset kbir li għandek u l-karozzi wkoll. Mal-keychain tal-ċwievet ma tagħmilx l-isem tad-dar. Tajjeb. U inti meta titlef iċ-ċwievet tad-dar, panik kbir u sellatura. Għaliex id-dar tiegħek u l-karozza tiegħek huma affarijiet tiegħek privati, jekk xi ħadd joħodhomlok, jisirqek ara qed jinvadilek il-privacy tiegħek. Issa. Mela blak il-kunċett f'moħħna, dali marraq mobile, ħafna nies jemmlu dak kollu li jaqraw fuq Facebook, Instagram mhux naf jien. U jagħtu aċċess lill-individwi li ma jafux biex jidħlulhom fuq il-mobile tagħhom. Qed jinjużaw dan is-software, tajjeb jiġifieri huwa TeamViewer, AnyDesk u jeżisti ħafna software ieħor. Il-frodist għax bħala parti mill-konverzazzjoni li tagħmel mal-frodist, il-frodist jgħidlek isma' tiċnejnek tidħol fuq il-website ħalli tirreġistra, ħalli tagħmel l-investiment. U inti tgħidlu jiena ma naf ma nifhimx. Mhix problema niżel din l-application, mhix problema jiena nidħollok fuq il-mobile, tajjeb u nagħmellek dak issa. Inti ma tiġik f'moħħok li tgħid isma' ma da se jidħollu fuq il-mobile, jien fuq il-mobile, arax kemm għandi informazzjoni, għandi l-email, għandi l-applications tal-banek. Il-passwords il-password. Allura, jekk inti iċ-ċavetta tad-dar tiegħek. Tajtilu, tgħidlu dħol israq. Prosit. Inti wasaltelli għal-konklużjoni, mela allura qogħdu naqra attenti lill konsumaturi hemm barra qiegħed ngħidilhom, oqgħodu attenti. Huma affarijiet loġiċi. Min inti qed
għamilt kuntatt miegħu għax forsi rajt xi riklam fuq xi Facebook jew x'naf jien biex tagħmel investiment, tibda tafdah, tibda tibatlu l-flus. Aktar minn qatt qabel għandek tiċċekkja qabel ma tibgħat flus lil xi ħadd li inti ma tafx. U wow, ġifieri aħna l-MMFSA tal-konsumatur ħafna min jgħin. min jgħinek. Il-problema hija jekk ikun hemm xi ħadd u jibda jgħid hija ħanfittex nagħmel l-investiment għax nitlef l-opportunità. Meta jibdew jaġluk. Għax dik hija waħda mill-ħadmiet tal-iskemer li inti jekk tgħid jekk jien ma nibatlux il-flus se nitlef xi opportunità tad-deb illi ħansir miljonarju. Bil-mod. Dik hija ġġarret flek meta xi ħadd jibda jaġlek biex tagħmel investiment li jqogħdu attenti. Ekku, dik waħda ma tagħtix aċċess għal nies li ma tafx għall-mobile. Toqgħod attent il min u kemm ħatibgħat flus barra minn Malta. Jekk il-bank ħajċempillek u jgħidlek għax il-banek qed ikollhom sistemi biex jimmonitorjaw it-transazzjonijiet. Mela jekk inti qatt ma bagħat flejjes barra minn Malta u f'daqqa waħda bdejt tibgħat flus barra minn Malta, dan il-bank se jċempilek jgħidlek inti taf x'qed tagħmel il-min qed tibagħthom, għal xiex qed tibagħthom. Isimgħu mill-bank. Isimgħu mill-bank. Tinjorawx il-bank. Tajjeb, qisu xi ħadd qed jagħmillek eżami tal-kuxjenza. Mhux qed jgħidlek tonfoqx. Qed jgħidlek il-min se tonfoq, x'ser tagħmel. Hemm min pereżempju, u din tinkwetana wkoll. Min għamel il-ment magħna, palissa ħafna craze min investi fil-kripto, bitcoin u x'naf jien. Li teknikament m'hemm xejn ħażin. Imma dak huwa investiment ta' ċerta riskju. Mela jekk inti għandek 75 sena, naf li hawn ħafna banek u ħafna istituzzjonijiet finanzjarji fl-Ewropa għamluha verament faċli biex inti tibbankja fuq il-mobile, biex tibgħat flus lil ħadd ieħor minn fuq il-mobile. U tant kemm l-application għamluha intuitive, tant kemm għamluha faċli, illi malli inti li għandek 70 sena li forsi il-mobile u l-computer kont tibża minnu imma llum sar qisu. Sar għodda kbir. Sar għodda għali. Jien ma narax għadu kapriċċ il-mobile. Appuntu. Sar bżonn. Allura, aktar ma inti tkun isek familjari ma daw l-applications, imma inti għandek 75 sena, għandek 70 sena, għandek 60 sena, jekk se tinvesti fil-kripto, tafx qed tagħmel eżatt. Mela jekk iċempillek xi ħadd u jgħidlek li hemm opportunità dat-teb għaliex il-kripto sejra tajjeb, hemm ħafna nies li jagħmlu l-flus minnha eċetera. Hemm inti taqbatu forsi dak li ġemmajt għandek 50-70,000 lira titfaħħom kollha f'qoffa waħda. Dika hija l-ikbar ħaġa tal-investimenti. Qatt ma titfa' kollox f'qoffa waħda tiddawwar minn ħaġa l-oħra, dika supposti xi ħaġa bażika ħanejdu hekk. Prosit. Li mhux kulħadd jaf. Kemm qed nieħu gost li inti qed tgħidili li inti m'intix fil-mestier tagħna tas-servizzi finanzjarji. Ħafna nies sfortunatament jipparkjaw flushom ġo investiment wieħed jekk dak l-investiment imur ħażin jitleb il-qaleb u l-ġbejna. Se dawn huma kunċetti li ilhom ġejjin snin. Don't put all your eggs in one basket. Mela jekk qegħdin nitkellmu issa fuq il-kripto li huwa investiment li huwa ta' riskju għoli ħafna, mela allura jekk hemm xi ħadd li inti ma tafux, tafu biss minn fuq il-mobile mill-email u l-SMS li qed jibgħatlek. Jagħmel minn kollox biex inti ma tagħmilx WhatsApp call, FaceTime call miegħu wiċċ imbiċ, allura wiċċu ma tarax. Allura inti da se toqgħod tibgħatlu l-flus. Qed iwedek investimenti anka wkoll ngħidulhom ukoll bħala parti mill-ħadma romance scams. Dawk famuża ħafna. Fejn inti ltqajt ma' xi ħadd u jgħidlek it-tifla tiegħu għandha bżonn xi operazzjoni barra minn Malta u x'naf jien. Tidħol probabbilment fuq il-Facebook profile tiegħu, tibda tara wiċċu. Profile u inti ma tindunax. Irrid ngħid, illum hawn ħafna edukazzjoni fuq dan is-suġġett. Il-problema hija li ħafna nies jgħidu le da ma tapplikax għalina, maħna se ningidmu għax aħna sharp, aħna nafu x'qed jiġri, tifri m'għandix bżonn nitgħallem. Ftit ta' xhur ilu bdew ġejjin complaints ilmenti ta' nies illi ingidmu għaliex itteppjaw fuq link li rċevew li ħasbu minn il-bank tagħhom. Ma kienx wieħed minn dawk il-banek li jiena semmejt iktar kmieni f'din il-posta, kien bank ieħor. U jien nibda ngħid imma isma' kieku qegħdin nitkellmu sentej 3 snin ilu forsi ma kienx hemm dik in-knowledge, dik
dan il-sharing ta' informazzjoni ngħidlek fiha u ma fijiex. Imma meta inti tibda tara il-nies għadhom qegħdin jingidmu fuq scams illi jilna ħafna nitkellmu dwarhom, il-gazzetti lokali tkellmu dwarhom, mhux naf. Nibda ngħid li dwar dan is-suġġett għatfadlilna iktar fuq xiex ngħidu. Il-bniedem ma jobsorx li l-ħaġa ħadd tiġri din hija ħaġa komuni u le mhix ħadd tiġri lili. Ekku. Biex neqilbu fuq notana iktar differenti, wiċċ in wiċċ issa, frod, id-donazzjonijiet. Mela meta jiġi xi ħadd jitolbok donazzjoni. Hawn min ikun leġitmu, ġed jirrappreżenta NGO jew xi ħaġa ikun leġitmu. Kif jistgħu daw in-nies jindunaw jekk hijiex leġitma jew jekk hijiex scam li xi ħadd jiġi jitolbok donazzjoni? Ħanamlu hekk, jekk jiġi b'wiċċ imbwiċċ u inti ħadd tagħtih flus kontanti, dik hija tinsiex il-flus kontanti huma anonimi. Jiġifieri inti ħadd tagħtielu issa rajtu b'wiċċ imbwiċċ, jekk ma għamilx il-verifika tiegħek forsi ma kellux kard jekk huwiex reġistrat, għax dawna l-NGOs, il-voluntary organizations, daw biex jiġbru l-flus iridu jkunu reġistrati tajjeb mal-uffiċċju U jkollhom it-tag. Ġifieri daw in-nies iridu jiċċekkjaw it-tag, imma x'ikun fiha t-tag li bniedem jista' jgħid dan huwa ġenwin. Jew le dawn. Ħanejdlek, tara minnu. Issa jiena naf li ħafna nies jgħidlek imma jiena se nistħi ngħidlu jiena ma naf dak x'ħan niċċekkja mal-voluntary organizations, mal-uffiċċju tal-voluntary organizations. Tajjeb, issa jiddependi jekk tgħid isma' ħanti €5 fihom ma fihiex. Imma jekk tgħid jiena se nti €1,000, mhux aħjar tiċċekkja naqra qabel ħalli tara li dal-individwu huwa ġenwin u li hu. Issa jekk jgħidlek biex tibatlu l-flus ukoll. Illum, speċjalment fl-Ewropa, għandna sistema dak li ħana ngħidula SEPA Instant Payment. Instant għaliex. Għax f'10 sekondi il-flus ikunu jaslu issa. Qabel Ottubru ta' sena 2025, is-sistema bankarja ma kienitx dejjem timmeċċja l-isem ta' min għandu l-kont u l-account number. Tajjeb. Jekk l-account number huwa tajjeb, it-transazzjoni kienet tgħaddi bla problemi ta' xejn. Illum is-sistema bankarja qiegħda timmeċċja tlaqqa l-isem tal-account holder ta' min għandu l-kont u n-numru. Mela jekk inti fuq il-mobile ħatibgħat flus il xi ħadd u ħatinduna u ħatara illi jgħidlek isma' l-isem mhuwiex korrett, l-isem mhuwiex komplut, jgħidlek aħna għandna dan l-isem. Inti ċert li ħatibatu il-persuna it-tajba. Għaliex ħafna drabi il-frodist x'kienet jagħmel u jgħidlek isma' ibatu lil din l-organizzazzjoni fuq dan il-kont. Minħabba li s-sistema bankarja ma kienitx tqabbilhom, xorta kien jgħaddi għaliex kien is-sistema kienet toqgħod biss fuq in-numru. Issa qed tabbina ma l-isem, mela jekk inti l-isem huwa ħażin u inti fuq l-application tiegħek tal-bank qed tinduna qiegħda tgħidlek hemm xi ħaġa ħażina. Li hemm xi ħaġa ħażina, mhux taqbad u tmexxi, mela toqgħod attent. Tiċċekkja. All right, ġifieri għaliex għax malli inti il-flus imorru huwa diffiċli ħafna biex inti ħaterġa' ġibhom lura. Tajjeb, din l-istess ħaġa kif ngħid jien meta għandek gaġġa basfur, jekk tħallilu il-bieba tal-gaġġa miftuħa u għandek il-gaġġa qiegħed fil-bitqa. Ħajtlaq. Ta' se jitlaq, mela mbagħad la jtelaq. La jkun telaq. Ġifieri oqgħodu naqra attenti u ħudu l-prekawzjonijiet. Ejja ngħidu persuna qatt ma investiet, life savings ħadd investihom x'imkien. Nisimgħu ħafna b'daw il-high returns. Meta jkollok dal-high return, hija xi ħaġa li għandek toqgħod attenta fuqha. High interest equals high return. U equals high risk. U equals high risk. Mela allura inti għandek toqgħod attent fejn inti ser tinvesti, fejn inti ħadd għandek titfa' flusek. Illum min jagħti pariri ta' investiment tajjeb. L-għanet hemm żewġ tipi ta' servizzi Daniela li wieħed irid jiddistingwixxi wieħed minn ieħor. Illum ħafna istituzzjonijiet finanzjarji li joffru servizzi bankarji tagħhom u anke ta' investiment fuq il-mobile bl-application. Is-servizzi li joffru mhuwiex ibbażat fuq parir.
huma ħajoffrulek lista ta' investimenti u tażel int ir-riskju għalik. Aħna dak is-servizz M'hemmx konsultazzjoni. m'hemmx konsultazzjoni mal-entità finanzjarja, jgħidlek isma' għażel int, tajjeb, Responsabilità. responsabilità tiegħek. Anzi, għandek ċerta applications fejn għandhom sistemi fejn inti se jsaqsuk numru ta' mistoqsijiet għabbażi tar-riżultat ta' tweġibiet li inti tkun tajt, is-sistema tgħidlek int persuna illi riskju assolutament ma tridx. Mela aħna se noffrulek basket ta' investimenti li huma low risk. Okay. Mbagħad għandek l-estrem ieħor li huma high risk, u mbagħad għandek dak li jgħidulu l-balance li jgħid fin-nofs. U se joffrulek portafolli ta' investimenti ibbażati fuq investimenti li huma l-huma riskju baxx ħafna u riskju għoli. Okay? Dak huwa tip ta' servizz ngħidulek execution only. Imbagħad għandek tip ta' servizz ieħor tal-which in which ngħidlu jien li huwa bil-parir, advice, fejn inti l-advisor se jsaqsik għal darba oħra numru ta' mistoqsijiet u jgħidlek isma' għabbażi ta' tweġibiet tiegħek jiena issa se nagħmellek dokument u natik rakkomandazzjonijiet dwar it-tip ta' investimenti li huma tajbin għaċ-ċirkustanzi partikolari tiegħek. Okay. Però ovvjament inti hemmhekk se tmur u tiltaqa' mal-individwu which in which. Ma jfissirx illi dak m'għandek xi riskju, ġifieri inti importanti illi inti toqgħod attent x'tip ta' tweġibiet ħatati għal mistoqsijiet li jagħmlulek. It-tieni ħaġa qatt tieħu deċiżjoni biex tagħmel investiment dak il-ħin, mhux hekk. mur id-dar, iċċekkja ftit, ivverifika, se tingħata dokumentazzjoni naf li ħafna drabi m'intkomx sejrin tifhmu kull ħaġa li hemm f'dik id-dokumentazzjoni għax ikun hemm il-klim tqil. Imma ikollok ukoll ċerta immaġini, jiġifieri llum ir-regolamenti Ewropej jispjegawlek u jgħidulek illi hemm standards pereżempju meta jagħtuk funds, hemm numru sostanzjali ta' funds li jiġu b'dokumentazzjoni mhux iktar minn 2 jew 3 faċċati li se tibda tarhom għandhom kollha isa imqasmin b'mod simili. Ir-raġuni hija biex il-konsumatur ikun jista' jqabbel prodott ma' ieħor. All right? Issa. Mela pereżempju jkollok ħafna drabi minn 1 sa 7. 1 m'għandux riskju, minn 7 huwa riskju għoli. U allura għandek qisu tip ta' gauge. All right? Mela jekk inti ħataraħ qarreb ħafna li 7 high risk, anke jekk ma qrajtux id-dokument, se tinduna għandek indikazzjoni li huwa ta' riskju għoli. Tixtieq tidħol f'dak l-investiment x'aktarx illi min jagħtik parir which in which se jgħidlek isma' dan qed missux, oqgħod attent. Jew inkella forsi itfa' farka mill-ammont kollu li inti ħatitfa' fil-portafoll tal-investimenti. Do not put all your eggs in one basket. Li hija xi ħaġa li semmejna aktar kmieni f'din il-podcast. Ma hija xi ħaġa li ħafna nies forsi ma jafux wkoll, ġifieri da jista' jkun li persuni jmur biex jinvesti jaraħ l-investiment tajjeb jgħidlek kan itfa' kollox. Le, hija l-aktar ħaġa ħażina li tista' tagħmel. Ifresh l-investimenti tiegħek. Issa nitkellmu fuq każ li jkun investiment frodis barra minn Malta. L-uffiċċju tal-arbitru għandu poter jinvestiga u jidħol fih il-każ jew ikun barra minn Malta le. Mela, ara. Jekk tkun ħadma, jekk tkun skemm, jiġifieri dal-individwu minn barra mhuwiex liċenzjat, laqqas ir-regolatur ta' pajjiżu jekk jinstab li huwa qiegħed stabbilit x'imkien fl-Ewropa ma tkunx taf l-iskemmer minn fejn hu ġej, tajjeb, mhux neċessarjament ġej mill-Ewropa, jekk avolja forsi qallek jew tak x'jifhem minn xi website li ġej mill-Ewropa. Issa. Ħafna nies, ħafna konsumaturi kemm Maltin u anke barranin, illum qegħdin jużaw l-internet għal biex jixtru prodotti finanzjari, cross-border. Ħafna nies għandhom applications ta' banek illi mhumiex liċenzjati għaw Malta imma huma liċenzjati f'pajjiżi ieħor tal-Unjoni Ewropea. Ma permezz tal-liċenzja li għandhom mingħand ir-regolatur tagħhom dawk ikunu jistgħu joffru servizz tagħhom madwar l-Ewropa. Sa jekk mhuwiex liċenzjat mill-MFSA qed jipprovdi biss is-servizz tiegħu, allura hemmhekk għandna limitazzjoni ta' kemm l-arbitru ikun jista' jidħol f'dak l-ilment li jiġri hu illi
aħna ninformaw lill-konsumatur u ngħidulu isma' din l-entità finanzjarja ġejja minn pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea, mill-Italja, minn Spanja, minn Franza. F'kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea hemm aġenzija bħalna li tisma' l-ilmenti tal-konsumaturi fuq servizzi finanzjarji u nigwidaw u ngħidulu mur hemmhekk, mur għamel ilment hemmhekk. Tajjeb, ovvjament mhux kollha huma l-istess bħalna, jiġifieri bħala setup, ġifieri ħafna drabi huma barra jagħtu biss rakkomandazzjoni. Mhux xi ħaġa li torbot il-partijiet. Intom ittuhom il-connection. Imma aħna nagħtuhom id-dettalji u nagħtuhom l-informazzjoni. Issa, ħarsa ġenerali biss, għax daw se jiġu diskussi f'episodju li jmiss, kemm tintaqgħu mal-menti fejn jitlu flus folots, jew ma jidħolx. Dik hija mistoqsija li għandek issaqsi l-Bank Ċentrali. Ċentrali. Il-Bank Ċentrali huwa regolatur tas-sistema ta' pagament f'pajjiżna u għandhom dipartiment jirrelata mal-flus kontanti, tajjeb ovvjament bil-ħidma li għandhom u anka bħala parti mill-sistema Ewropea tal-Banek Ċentrali Ewropej u jistgħu jgħidulek ħafna. Infatti magħna se jkollna fl-episodju li jmiss rappreżentant mill-Bank Ċentrali biex jitkellem speċifikament fuq il-flus folots. Ukoll wara dak l-episodju, ġifieri it-tielet episodju minn din is-serje se jkollna wkoll rappreżentant minn bank u rappreżentant mill-pulizija biex jitkellmu fuq frodi u scams online iktar fid-dettall. Għax daw dejjem isiru iktar komuni naqblu. Issa, x'parir tagħti inti bħala persuna lilek ħafna f'dan is-settur il-persuni biex forsi ma jisfawx vittmi ta' frodi u scams? Ħanilek, kieku ngħid hemm lista sħiħa. Però naħseb li kieku kelli hekk nibda ngħid il dak l-individwu ngħidlu isma' bil-mod taġġielx qatt tibgħat flus lil xi ħadd li inti ma tafx. Nagħti eżempju fiżiku li ħafna nies forsi jiltaqgħu miegħu. Forsi nkunu msifrin u naraw nies jittalbu barra. U nibqgħu għaddejjin. Ma nagħtuhx. Ma allura raġunijiet differenti. Sa dak qegħdin narah fiżikament. U ma nagħtuhx. U ma nagħtuhx. Aħseb wara. Meta inti ikkuntattjak xi ħadd minn fuq il-Facebook. Il-ablab jikkonvinċik u inti ħtibatlu ħafna minn dak li inti faddalt. Noqdu naqra attenti dik waħda. Il-mobile li ħafna nies iħobbuh, iħobbu jużawh, isuh bħala d-dar tagħkom. Intkom tagħtu aċċess lil nies li ma tafux għad-dar tagħkom, għall-karozza tagħkom, tħallu lil xi ħadd li ma tafuhx isuq il-karozza tagħkom, tħallu lil xi ħadd ma tafuhx, ta' toħiġ vetterilu jew mur id-dar, mur aħsel idejk pereżempju, jew mur għamel kafè, tajjeb. L-istess ħaġa bħal-mobile, tiddownloadjaw x'applications biex tħallu lil ħadd ieħor jidħol fuq il-mobile tagħkom jew fuq il-laptop tagħkom jew inkella fuq it-tablet tagħkom biex jikkontrollalkom il-mobile ħalli tkunu tistgħu tagħmlu investimenti. Dak li taraw fuq l-internet isuhx bħala Vanġelu. Ekku. Iċċekkjaw, ivverifikaw. Illum bl-artificial intelligence jistaw joħolqulek ambjent anka website mill-isbaħ jikkonvinċuk li din il-website hija tajba mhix fażulla ta' min jistraħ fuqha. Warajja ħafna drabi ma jkun hemm ħadd. Il-fatt li rajtu website sabiħa b'ħafna kliem, b'ħafna uċuħ, b'ħafna diskorso u b'ħafna wedit u x'nafien ma jfissirx li verament min hemm warajja dik il-website se jonora l-obbligu tiegħu. Ħaġa oħra u l-aħħar ħaġa tibżgħux tagħmlu ilment. Dan ħan nitkellem b'mod ġenerali. Ħafna nies jibżgħu jagħmlu ilment, ħafna nies jistħu jagħmlu ilment. Min jiġi jagħmel ilment magħna ma jiġix iċċarġjat, ma jħallas. Min huwa dik l-istituzzjonijiet li qegħdin jagħtu servizz li ma jħallsux. Mistoqsi joħti l-erfu kol dejjem u bil-bidem jiġi saqsi. Billi inti saqsi, iċċempel tibatilna messaġġ fuq il-website tagħna financialarbiter.org.mt, iċċemplinna bil-freephone, għandna fuq il-WhatsApp ikoll jibatunna, mhix problema. Tistħux, tibżawx, toqgħodux lura milli tagħmlu ilment, il għaliex jibqa' tinġemgħu ġo fikom tajjeb dik ir-rabja, dik il-mistħija. Ma għandkom entità illi
tista' twaslilkom biex issolvu il-problema li għandkom. Mhux neċessarjament dejjem se ġibuha żewġ. Jista' jkun li t-tort ikun kompletament tagħkom. Imma titgħallmu għal darba oħra U li aħna qegħdin nagħmlu wkoll huwa illi permezz taw il-podcast, il-programmi li niġu mistiedna mmorru għalihom, mill-iżbalji ta' ħaddieħor wieħed jista' jitgħallem biex ma jaqax fin-nasbawa wkoll. Niġi nitolbok jekk jogħġbok taqsam ma' semmija tagħna l-email address, telephone numbers fejn forsi jistgħu jikkuntattjawkom jekk ikollhom xi ilment. Mela le, ara, għandna l-website tagħna qiegħda dejjem bil-Malti u bl-Ingliż, financialarbiter.org.mt. Min jidħol fuq search engine itih Arbitru Finanzjarju Malta mill-ewwel se titla l-website tagħna. Tajjeb, hemm il-freephone 807-2366. Mbagħad hemm il-WhatsApp 7921-9961, dawn huma kollha dettalji li jsibuha fuq il-website ukoll qed nimmaġina. Jekk iċċemplu l-linja tal-Gvern 153 tgħidulhom isma' ndilment fuq servizzi finanzjarji, jekk jagħtuhom tal-MFSA, l-MFSA se jgħadduhom magħna, jekk iċċemplu tal-konsumatur se jgħadduhom magħna, jiġifieri b'xi mod jew ieħor se ssibuna żgur. Alright. Nirringrazzjak tal-li kont magħna llum u tal-ħin tiegħek u tal-pariri sewja tiegħek. Inħeġġiġkom taraw l-episodju li jmiss għaliex ħanitkellmu dwar il-flus folots ma' Mr. Alexander Grima, rappreżentant tal-Bank Ċentrali. Grazzi ħafna u grazzi lilek, Jeffrey. Grazzi lilek. Grazzi. Inħeġġiġkom tagħmlu follow, like jew subscribe sabiex iżommu ruħkom informati u kif ukoll aġġornati fuq l-episodji li jmiss.